Il-ministru Silvio Xkembri, et jibqa i-farfar. U għal-ħames minuti sħax, baqa jir l-istess kanta li jena me ta' bid-domandi ta' Net News dwar il-konsulenza fraudolenti u regolari illi natat kutajar ta' its ġob fit-tizju l-istess bħal ma kien dak il vintum. Il-ħamis fil-ħodu dal-istazzjon saqsa l-xkembri jakem xaktar kazijiet ta' jobs fit-tizji bħal dawn. Iżda, meta pressat bid-domandi, il nabess il-liju musa jqot jelab. Dinija, it-tini darba, illi sirna nafu li taħt gvern laburista kienem impieg fazul. ċviri, garanzija t-istatati l-poplu li memx aktar impieg fażull. Ara, intu t kellmu dawk dok l-affarijiet. Jaħna, kellem kif ħan komplun kabru l-ekonomija ta' pajja. U affarijiet li jinteressaw il poplu ministru. Saċetini garanzija li memċi ektar impiegi fazzulli. U noħu, għanedek, mux xaqnat nelab fil-medja ti sewa. il-kamra stana, Silvio Kembri baqa jiprofa jahrap minn domandi dwar r-Rosjan Kutajar u dwar il-suppost impieki li natat mal-ITS. Na fil waqt li baqa jenheba wara l-kommenti li tal ministru Robert Bela l-ġurnata ta' għabel. Kil-kwissjoni ta' Pierre Fenek, diġa' risposta ta' fid-detta l-ħafna l-Prim-ministru l-Biraħ, No, perfettamente, ma il io mi dicevo... Allora, ci vanno le reazioni, ma io credo che il mandato, l'esecutore, l'esecutore il le posizioni dell'esecutore siano tenibili. Io non ne fermo, non è successo lì con... u għadaqs li kikwa t kompletament. kompletam. Ma nifem li silenzju għi għarrisposta, għi għaj u li għadaq Il-bira għi respondi komiktar iktar minn nofsi għal Prim Ministru, ma għandi Pressat, baktar domandi minn Net News, Silvio Xkembri ħareċon u għal-kabzikottif tal-ITS li, ta' din il-konsulenza, l-Rozjen Kutajjar Konsulenza, illi inatat fl istess periodu meta i ftaħret illi se tkun qed titħanżer bħal saba. Taħseb li l-pożizzjoni ta' Pierre Fenek hija tenibli. Iva, hija tenibli. Hija tenibli għax qed tiġib riżultati. Aħna interessana mir-riżultati għall-poplu Malti Wawċi. fl ħarġimat anke l-Kummissarju tal-Istanders Joseph Azzoppardi sab li l-Rosjen Kutajjar illi kienet impiegata bħala konsulent fl-ITS matul l-2019 meta kienet deputat tal-Parlament. Uwi, għad din il-konsulenza meta fl-2020 daħlet id-dikjarazzjoni tal-assi dan biksur tal-kodiċi tal-etika.